Flus li qed jintefqu f'kirjiet għall-kampanja elettorali, uffiċċji li qed jisparaw f'kull rokna tal-pajjiż. Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa Net News naqsa lill-Ministru Owen Bonnici dwar l-uffiċini li juża l-kostituenza tiegħu, fl-aħħar sigħat staqsejna wkoll lill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima dwar kemm għandu uffiċini li juża sabiex jiltaqa' man-nies tad-distretti li fihom ser ikun qed jikkontesta u xi kemm jonfoq flus fuqhom, bil-Ministru jinsisti li din il-mistoqsija għandha tintbagħat bil-miktub. Dawn huma mistoqsijiet li jekk trini wieġbek tista' tagħmilhom bil-miktub mhux problema. Jekk qed tagħmel mistoqsijiet marbuta mal-kostituenza li nista' ngħidlek huwa tweġiba waħda biss illi jiena. Għalfejn ma twiġibniex issa, ma tnagħmilhom face to face, għalfejn għandu nagħmilhom bil-miktub. Meta bqajna nippruvaw nistaqsu lill-Ministru, dan baqa' jaħrab id-domandi. Qed nibbażalek imma fuq l-uffiċini u qed li għandek wieħed l-imsida, ma tlix kemm tħallas fih. Nuża uffiċċju wieħed ġewwa l-imsidi li nużah mill-2009 u beħsibni nibqa' nużah. Qed nistaqsi kemm tħallas fih, ma tix tweġibni kemm tħallas. Saqsejtek mistoqsija waħda u bqajt tinjorani ma uġibtnix, bqajt tweġibni bl-istess retorika. Ftit ġimgħat bogħod mill-elezzjoni ġenerali, il-Ministri fil-Kabinett ta' Robert Abela għadhom qed jinqabdu fuq siq waħda, inkluż il-Ministru Owen Bonnici illi nqabad fuq siq waħda meta mistoqsi minn Net News dwar kemm qed jalloka riżorsi tal-Ministeru finanzjarji u umani fil-kampanja elettorali personali tiegħu. Fil-fatt huwa baqa' jdur mal-lewża mingħajr ma jgħid biċ-ċar kemm mill-impjegati fil-Ministeru jkunu fl-erba' uffiċċji tal-kostituenza tiegħu u li allura jgħinuh fil-kampanji elettorali.